Il-Vanġelu tal-lum veru Vanġelu diffiċli ħafna, ħafna. Mhux biex l-għonet diffiċli anke biex niftakru x'qal, imma mhux biss l-iktar diffiċli biex npoġġuh fil-prattika biex nagħmluh. Ġesu jitkellem mill-glorifikazzjoni u l-Vanġelu jgħid kif ħareġ Ġuda Ġesu qal issa bin il-bniedem huwa glorifikat. Il-glorifikazzjoni xi tfisser għalina? Glorifikazzjoni jfisser tkun miżmu fuq ċlidejn. Dik tfisser glorifikazzjoni għalina. Glorifikazzjoni jfisser ikollok ħafna flus u jista' jkun jiġu mingħajr ma titħabat għalihom. Glorifikazzjoni jfisser tagħmel suċċess fil-karriera. Glorifikazzjoni jfisser tkun popolari. Dak li nitkellmu fuq il-mejda. Ħafna drabi aħna nispiċċaw nitkellmu fuq dawn l-affarijiet fuq il-mejda tal-ikel jew meta niltaqgħu flimkien. Kif se nagħmel biex l-lira nagħmilha tnejn. Kemm jien inkwetata xi tifel jew it-tifla ma jridux ikomplu jistudjaw. Din il-glorifikazzjoni. U Ġesu llum jaqleb il-karti kollha taħt fuq. Vanġelu jiebes diffiċli għalina. Però jgħidilna l-verità Ġesu. Jgħid il-verità. Interessanti għax kif ħareġ Ġuda, u aħna nafu Ġuda minn fejn kien ħareġ, nafu dal-Vanġelu fejn hu. Dal-Vanġelu huwa Ġesu qiegħed fiċ-ċenaklu l-aħħar momenti qabel ma ġie maqbud minn Ġuda stess, arrestat, mieħud quddiem Anna Kajfa, Pilatu, imsawwat, kundannat, jiref għas-salib, imsallab u jmut. U Ġesu dik isejħilha glorifikazzjoni. Issa bin il-bniedem huwa glorifikat. X'in il-glorifikazzjoni? Ġesu qiegħed isejjaħ il-glorifikazzjoni din it-tbatija għax hija għalih il-mod ta' kif juri lilna, juri lil-bnedmin li jħobbhom. Li jħobbhom. Hawnhekk nintilfu, aħna nintilfu. Ma nibqgħux nifhmw. Jiġifieri għal Ġesu il-glorifikazzjoni, il-glorja, il-bniedem jilħaq il-milja tiegħu, il-bniedem ikun fulfilled, realizzat tassew meta. Il-bniedem realizzat huwa dakinhar li jħobb tant li jbati u anki jmut għal min iħobb. Dik hija glorifikazzjoni. Imma kieku jkollna nirriflettu ftit aħna fil-verità, meta ma ngħixux storduti, meta ma ngħixux aljenati, fil-verità aħna wkoll naqblu ma' Ġesu. X'jinkwetana l-aktar fil-ħajja? Mhux tant il-flus, mhux tant is-suċċess, mhux tant il-karriera, imma meta nħoss li xi ħadd li ma jħobbnix. Ħanieħdu l-kwistjoni tal-wirt. Il-wirt. Jgħidulek in-nies għal grazzja t'Alla ma jinqosni xejn, imma li ma ħalletlix bħal ħoti jew li laqtetni barra dik ma nistax inniżilha. Mela l-problema mhux il-flus. Il-problema hi l-imħabba. Mhux il-flus il-problema. Il-problema li nħassejtni maqtuħ barra. Għalfejn irridu nagħmlu suċċess fil-ħajja? Għalfejn jien irid nagħmel suċċess, għalfejn irid nagħmel karriera, għalfejn irid nakkwista degrees fuq degrees, għalfejn irid ikun popolari, għalfejn irid il-flus, għalfejn irid il-proprjetà, għalfejn biex min għalija inħossni lavabil ta' min iħobbni. Ta' min iħobbni, mela l-problema fejn hi għandu raġun Ġesu. Għandu raġun Ġesu. Il-glorifikazzjoni tal-bniedem hija l-imħabba. Għandu raġun Ġesu. Imma aħna ngħixu storduti. U nieħdu gost nibqgħu storduti. Nieħdu gost. Din il-verità. U din l-lotja tiegħu nnifsu Ġesu, din l-imħabba ngħixuha fl-Ewkaristija f'kull qudiesa. Fil-qudiesa
Ġesu jerġa' jgħidilna hu kul dan ġismi, hu ixrob dan demmi, u dak il-ħin Ġesu ikun fl-aqwa tiegħu, igglorifikat, realizzat. Qed jerġa' jgħix il-passjoni u l-mewt tiegħu jerġgħu jsiru preżenti fil-quddiesa bħalissa u Ġesu fl-aqwa tiegħu realizzat. U aħna bħal Ġuda midinbin, bħal Ġuda noħorġu minn hawn li traduh, u Ġesu jħossu realizzat, issa glorifikat. Għaliex? Għax iħobb lili mitneb, iħobb lili li minix fidilleh, iħobb lili li tradieh, iħobb lili li mbijow. Ġesu dik il-ħin u realizzat. Realizzat. Palissa fid-djoċesi qegħdin nispjegaw biċċa l-quddiesa. Illum il-parti propju tal-konsagrazzjoni. Dan hu li jiġri fil-mument tal-konsagrazzjoni. Ġesu jkun fl-aqwa tiegħu igglorifikat għaliex għax qiegħed imut għalija, għax qiegħed isir ikel biex nista' ngħix minn fuq daru, nista' ngħix minn fuq. U għalhekk ninżlu arkubtejna fil-mument tal-konsagrazzjoni. Ninżlu arkubtejna. Għax dak il-ħin huwa mument li ma jistax jeżisti ieħor bħalu fid-dinja. U qabel il-mument tal-konsagrazzjoni, is-saċerdoti jitolbu l-Ispirtu Santu jinżel fuq dawk id-doni. Inżel fuq dawn id-doni. Għax mingħajr il-qawwa tal-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu li huwa l-frott ta' Kristu rxoxt qegħdin fi żmien lejt, mingħajr il-qawwa tal-Ispirtu Santu, id-diskors ta' Ġesu, il-Vanġelu, l-Ewkaristija li niċċelebraw, biss iħokku ma' moħħna u ma' qalbna, mingħajr l-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Dan hu l-iskop tal-parroċċa għalhekk isservi l-parroċċa. Għalhekk qiegħed nagħmel din iż-żjara jien fil-parroċċa tagħkom. Għalhekk għamilt iżjajjar f'kull parroċċja ta' Għawdex. Għal raġuni sempliċi biex niltaqa' ma' din il-komunità, mal-komunità tagħkom, is-saċerdoti, ma mhux biss għax il-komunità, il-parroċċa mhix magħmula mis-saċerdoti biss, imma magħmula mill-komunità kollha kemm hi. Magħmula minnkom, minna l-koll, biex niltaqa' mal-komunità u magħkom nitlob, magħkom nitħeġġeġ, magħkom intom miegħi nfittxu li l-Ispirtu Talla ikun iktar f'nofsna biex dan il-Vanġelu li smajna, din l-Ewkaristija li qed niċċelebraw jagħmlu iktar sens fil-ħajja. U ma niġix hawn sempliċement nartaħat ta' xi mdorr li niġi l-ħadd il-quddiesa, jew inkella xi naħseb li nkun qiegħed b'xi mod le, imma x'nifhem għax nagħmel esperjenza għax kull darba li niġi hawn jien ngħix għal darb'oħra li mħabba b'xejn ta' Ġesu għalija mitneb. Għalija jien Don Anton mitneb. Aħna kollha kemm aħna midinbejn. Jew nitolbu lil Mulej biex jagħtina di d-doni tiegħu ma naħluhomx.